كنا تعاميس نحسب الساعة درايتونا وكل اللي معنا يكون للبول جون فين هنكونوا دين نتكلموا دوار السباتيه من اللي جايين لوروسكوبيو نلقاكوانا كيف انتلو نمستي ايف نمستي نبدو جمهرة اللوم وكل تايب لي نفضل السمية لي عنا النيومون u l-oroskopju huwa kombinat ma' din il-fażi ta' New Moon bejn il-lejla u nhar is-sibt. Kien hemm ħafna bidliet. Jkun hemm ċertu bidliet u jkun hemm ċertu bidwiet ħajn ngħidu aħna kull stilla ikollha dik il-riflessjoni ta' bidla jew bidu ġdid. Mela tixnaddu mal-ewwel biex naraw l-ewwel stilla tagħna li dejjem nibdew b'Aquarius. Mela l-Akwarjani peress li kif diġà tkellimna ħnibdew din il-fażi ta' New Moon. Se tkun għalija maqsuma fuq żewġ fażijiet fejn se jkun hemm ħin għar-rilass iktar, hemm bżonn taraf li jkollha iktar ħin biex jitirrilassa u ġejjin tibdiliet. It-tibdiliet tkun preparat għalihom sabiex dawn it-tibdiliet ikunu aktar pożittivi fil-ġimgħat li ġejjin. Naddu issa għal Pisces, naraw se jiġri minn Pisces. Pisces nerġgħu ngħidu li minħabba in-New Moon titoqgħod attenta mill-esperjenza tal-passat li ma terġax tirrepeti din l-esperjenza tal-passat u tħares talima lejn bidu ġdid. Marru għal silla l-Imis u din id-darba għandna l-Aries. L-Aries għandhom bżonn ikollhom irabbu iktar fiduċja fin-nies ta' madwarhom, però jridu jżommu wkoll is-sitwazzjoni tagħhom li dak li jwiegħdu iżommu mal-weda li jkunu ikkommettu ruhom. Imis issa lil-Taurus, naraw Taurus. Taurus se jintlaqtu iktar direttament minn dan in-New Moon għax se jeħtieġilhom li jkun hemm iktar pjanar dirett u anka għalihom innifisom se jkun hemm tibdil personalment. L-issilla li jmiss hija Gemini. Gemini minħabba l-proġetti li ġejjin f'dan il-qamar se jkollhom il-pressjoni imma hija pressjoni tajba biex isset ngħidu aħna jkollhom setting ta' pjanijiet u fl-istess waqt il-pjanijiet li jkunu iktar jkunu ngħidu aħna għall-kumdita tagħhom biex ikollhom dik il-pressjoni u forsi jkun hemm xi żbali. U għandna hawnhekk issa messaġġ għal Cancer. Cancer se jkollhom responsabilità ġdida risq għalihom, ovvjament il-New Moon se jpoġġihom f'din ir-responsabilità, però din ir-responsabilità se tpoġġihom biex huma jarfu iżjed lilhom innifisom. Naddu għal Leo. Leo se jkollhom iktar deċiżjonijiet, jiġri f'dawn is-seba' tiegħi se jkollhom żewġ deċiżjonijiet partikolari li għandhom bżonn jarfu din id-deċiżjoni waħda minnhom u waħda minn din id-deċiżjonijiet se tpoġġihom fi pjanta finanzjarment iktar b'saħħtu. Mill-Leo immorru għal l-istilla ta' Virgo. Virgo jeħtieġ li jkollhom iktar pjan familjari, għandhom bżonn jaraw il-pjanijiet tal-familja tagħhom tkun iktar ngħidu aħna waħda sostenibbli għal tibdil li jkun ġej, ġifieri t-tibdil li jkun ġej ma jfixkilx il-pjanijiet familjari li ġejjin. Naraw Libra, is-seba' tiegħi mill-li ġejjin. Libra għandhom bżonn jaraw daqsxejn is-saħħa ta' madwarhom minħabba l-pressjoni li hemm għeddu bħalissa minħabba l-New Moon. Din Libra għadha tagħmel xi ftit ta' iktar attenzjoni fuq il-ħajja tas-saħħa tagħha u taraf il-proġetti li ġejjin. Marru issa għall-istilla ta' Skorpjon. Skorpjoni għandhom bżonn ikollhom riflessjonijiet iktar fuqhom innifisom minħabba li risqa mħabba li l-imħabba li ġejja tista' tkun imħabba ta' relazzjoni jew imħabba aktar ta' familja. Marru għal Sagittarius. Sagittarius ukoll qed jorqothom ukoll ħafna dan in-New Moon fejn se jkun hemm deċiżjonijiet ġodda u ħajkun hemm idejat ġodda dawn ħaj jippruvaw jiffurmulawhom flimkien sabiex kollox jirriżulta pożittiv. Naddu għal l-aħħar stilla llum u morru għal Capricorn. Capricorn minħabba wkoll in-New Moon iridu attenti mill-passat, ngħidu aħna t-tibdil li kien hemm fil-passat jaraw li jkun riflessjoni għall-futur u tajjeb ukoll jaħsbu għal daqsxejn ta' vaganza żgħira biex jistriħu mill-pressjoni li għandhom huma madwarhom bħalissa. Mela, wara illi segwejna l-istilel, forsi tajjeb illi nitkellmu ftit dwar il-qamar, semmejna li kemm għandu effett il-qamar ukoll fil-ħajja tagħna, jiddependi jekk hu ġdid, jekk hu x'kwinta, eċetera, eċetera. U l-lejla għatli li se jibda l-qamar ġdid. New Moon. Dana se jaffettwa kważi l-oroskopju kollu, ngħidu aħna l-astroloġija se tagħti effett
U bis-saħħa ta' dan il-qamar ikun hemm riflessjoni dwarna fuq pjanijiet ġodda, fuq proġetti ġodda, fuq ħsibijiet ġodda, ngħidu aħna jekk hekk iktar ngħidu hekk inti kont qed taħsibha ngħidu aħna ħatibda dieta u kont tgħid iva se nibdija. Issa ħad tieħu dik il-bus minn ma taf. Deċiżjonijiet kelma waħda. Se tħoss se tgħid nixtieq nagħmilha din issa aktar minn qatt qabel jew ngħidu aħna tixtieq tibda tilbes stil ieħor jew proġetti. Bejn il-lejla u bejn il-momenti ġifieri. Iva, ħafna. Dan idum allura da meta ngħidu. Ħanagħmlu hekk. U jdum mill-lejla sa. U l-fażi tiegħu jdum sa tliet ilieli, però essenzjalment għandha qisu 17 il-lejla għaddejja, ġifieri f'dawn is 17 il-lejl. Ikun hemm dan il-kambjament għaddej, ġifieri deċiżjonijiet. Jirrifletti ħafna se jkun mirrifless ħafna. Kol din ir-rokna edukattiva fl-istess informattiva wkoll irċevej diversi emails jiena li ovvjament it-telespettaturi ħadu pjaċir ħafna hemm min li jieħu pjaċir jisma' dawn ma jfissirx li qed nikkontrollaw ovvjament il-ħajja ta' dak li jkun, però l-oroskopju kien minn dejjem, hemm min jaqraħ wara biex jara kux vera dak li jingħad, hemm min jgħidlek ma nemmen xejn, ma nagħtix każ, però kulħadd għandu x'veru dritt għall-opinjoni tiegħu. Nixtaqt illi forsi jinsaqsik dwar dak li kun li jekk forsi jixtieq li jagħmellek mistoqsija kważi l-aħjar jew jibgħatli email, jindemm nagħtikom l-email tagħna eva.sallo@pbs.com.mt. Inkella tistgħu tikbu fuq il-Facebook page tagħna u ovvjament Poljon ikun nistgħu kollu weġibkom u nkunu nistgħu inżommukom aġġornati. Il-ġurnata il-ħamis, għażilt il-ġurnata il-ħamis li waħda mill-emails li rċevejt, għalti kif ma tagħmluhiex minn nhar ta' tnejn. Għażiltu il-ħamis u proprju forsi nistgħu nwieġbu din it-telespettatriġi. Għax hemm ħafna varji ta' oroskopju. L-oroskopju li jiena naddattah minn ħamis sa erba'. Il-ħamis ngħidu aħna meta inti qed tagħżel oroskopju fil-ħamis ħad tirċievi iktar ċertu messaġġi diretti. Peress li jiena l-oroskopju tiegħi inwaslu bħala gwida, jiġifieri meta inti taqraħ, meta tidħol fil-paġna tiegħi u taqraħ, tara li l-oroskopju iktar huwa bbażat fuq gwida mhix tgħid u hija forsi se jaqta' li dik. Għandek iktar gwida. Allura il-ħamis, peress li huwa l-ħamis huwa daqsxejn jum iktar b'saħħtu minn ġranet oħra, jtik ċertu instint li l-messaġġ li ħad wassal ħajkun iktar messaġġ dirett ta' gwida. Email oħra li rċevejt kienet dwar li aħna nsemmu dejjem pereżempju l-ġurnata pożittiva. Il-ġurnata negattiva u hemm anke numri. Dawn jistgħu jinbidlu minn perjodu għal ieħor jew minn jew dik hija dejjem tkun fissa. Le, ġranet jinbidlu n-numri jinbidlu. Ġifieri jekk inti ħdimt fuq oroskopju din il-ġimgħa mhux se jgħidlek l-istess riflessjonijiet fuq oroskopju tal-ġimgħa dieħla. Ġifieri dejjem se jkun hemm għax dan jkun hemm iċċaqliq tal-pjaneti li il-pjaneti jkun qed jiċċaqilu. Allura bil-fors, ovvjament, la hemm iċċaqliq se jinvolvi ċaqliq komplut. Eżempju, kif għadna, s-sanna New Moon. Allura, New Moon se jċaqlaq kollox. Jiġi l-Full Moon se jġi jċaqlaq kollox. Ma dan imbagħad hemm iċċaqliq tal-pjaneti. Jiġi l-oroskopju mhux jinħadem fuq ħaġa waħda, jinħadem fuq ħafna affarijiet. Email oħra għaliex invadew rid il-ġawb. Illi saqsewni, waħda qalt li vera li jeżisti il-life path number, ġifieri hemm numru. Illi donnu dan numru jiġri warajk jew u qed itik messaġġ illi inti bdejt ma xiex dejjem ninċerta. U jien bdejt naħseb għax qed numru timini jiena kultant. U x'l-aħjar illi pereżempju dan in-numru tipprova tfittxu int hemm min pereżempju jixtieq mobile number u jkun jixtiequ partikolari allura meta jtuħ xi jażel, pereżempju jażel dak in-numru partikolari huwa l-aħjar li tħalli n-numru donnu jsegwik jew. Din isaqsuwili għax huma jaħsbu li n-numru ta' twelit. Eżempju, jiena twelit fit 13, però jiena n-numru tiegħi li affaxxinani u tieni risposti huwa s-seba. Ġifieri, ikun hemm dak in-numru li jtik risposti, jtik ċertu għandhom ipoġġilek riflessjonijiet fil-ħajja. Jekk qed tgħid in-numru 8, 8 huwa ħafna ħsibijiet, ħafna pjanar. Ġifieri jekk jiġri 8 inti, ovvja, inti persuna li taħseb. Jew numru tal-infinity, right? Idur, idur, u inti u jirrifletti wkoll li inti persuna li taħseb ħafna u għandek ħafna pjanijiet. Allura qed tgħid inti dejjem idur, dejjem idur, ġifieri minn tiġi static. Eżatt, fix. Issa, l-istilel ovvjament aħna nafu li huma maqsumin dwar li għandek dawk li huma ilma, dawk li huma arja, u mbagħad għandek dawk li huma earth, ġiri un-nar, skuża. Erba elementi. X'ta jitinna dwarhom dawn? Ħanagħmlu hekk, kif qed tgħid inti, il-grupp tal-istilel jinqasam f'erba'.
Lo għannet nistaw nejdu l-għom jinqasmu fi żewġ gruppi, ġifiri għanna l-istiller il-kbar u għanna l-istiller il-żgħar. Però il-qudiem forsi nibdew ikollna aktar spazju u nibdew nispjegaw fuq daw iktar milli fuq l-oroskopi. Ngħidu aħna nagħmlu oroskopi u mbagħad nagħmlu iktar informazzjoni dwar. Għal dawk li qegħdin jiktbuli infakkarkom l-email eva.sallo@pbs.com.mt iżgħu ħafna jew inkella titlu fil-Facebook page ta' TVAM. Intant jiena bħal dejjem nirringrazzjak. Din rakna minn ġimgħa l-oħra qiegħda dejjem ninduna li qiegħda tiżdied l-interess. Namaste bħal dejjem, tibgħat lil dawra u kont bil-daħa nibda nirġevihom minn għandek. Però grazzi ħafna verament interessanti. Il-kumplament tal-ħidma tajba lilek ukoll minn hawnhekk però se ngħaddu għal ftit mumenti ta' reklami imbagħad għal dawk li għandhom album għal album l-isport jew naraw illum se jgħidulna. Ibqgħu magħna.